Għal-Partit Laburista qed joħroġ dejjem aktar ċar kif il-Gżira Awċija tfisser biss għalqa ta' battalja bejn l-esponenti tal-partit. Dan kif Roberta Bela u dawk li appoġġaw fil-ġlieda leadership qed jagħmlu minn kollox biex iqaċċtu lil dawk li jsibu fin-nofs. Fawdex, il-Ministru Clint Camilleri għaddej bla nifs biex jara kif jagħmel ħalli jtajjar minn nofs lill-eks Ministru Justin Caruana, fosthom billi jkeskes lil kunsillieri lokali Laburisti stess bejniethom. L-aħħar minn sensiela ta' każi seħħ fl-aħħar jiem fil-qala bis-Sindku Paul Buttigieg jakkuża li tmexxija Laburista li qed tagħmel minn kollox biex tqaċċtu mill-Kunsill. Fil-fatt fuq Facebook Buttigieg kiteb li l-ġlieda kontrih qed tiħrax sew u issa ma jridux iżjed la Sindku u lanqas kunsillier. Skontu bil-manuvri li qed isiru hemm min irid jeqret raħal sħiħ. Il-kumment tas-Sindku wasal ftit jiem wara li hu stess ma kienx mistieden għal konferenza tal-aħbarijiet li saret fil-lokalità. Fil-fatt fl-aħħar ta' Ottubru, il-Ministru għal-Għawdex Clint Camilleri kellem lil ġurnalisti fit-triq il-Wardija. Iżda din l-attività siden biss lil Viċi Sindku Ivan Ċefaj u lill-Kunsillier ieħor tal-Partit Laburista Joseph Buttigieg. Mossa ċara mill-Ministru għal-Għawdex li ħafna lil Roberta Bela fil-Gżira Awċija matul il-ġlieda leadership biex itajjar lil kull min jappoġġa lil Justin Caruana bħal fil-każ tas-Sindku tal-Qala. Kif ikkonferma Paul Buttigieg innifsu fuq Facebook, il-ġlieda fost l-esponenti Laburisti f'Għawdex qed tkompli tiħrax u bil-barka ta' Roberta Bela nnifsu dawk li huma qrib tiegħu aktar moħħhom kif se jsaħħu l-pożizzjoni politika tagħhom kontra xulxin milli biex ikunu ta' servizz għal Għawdex u l-Awċin.